Il-Partit Nazzjonalista u kommess li jkompli jiskrutinja lill-Gvern iżda wkoll li jaħdem biex terġa' tinħoloq tama f'pajjiżna u fin-negozji li jaħdmu l-ekonomija tagħna. Hekk qal il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta mexxa delegazzjoni tal-partit fl-laqgħa ma' tmexxija tal-Kamra tal-Kummerċ. U għal dan anke fid-dawl ta' sħariġ li wera kif pajjiżna tinaqqas sew fl-attrazzjoni tiegħu li jiġbed investiment. Iżda l-kap tal-Partit Nazzjonalista dan iċ-ċertifikat ħażin għall-Gvern ta' Roberta Bela mhux biss kawża tal-pandemija tal-coronavirus, iżda anke minħabba d-deċiżjonijiet żbaljati tal-Gvern Laburista fl-aħħar 7 snin. Bernard Grech kompla li dan kollu jistona mad-dikjarazzjoni li jagħmel Abela meta jgħid li kollox jinsab taħt kontroll u għalhekk li l-politiċi għandhom l-obbligu jaraw li ma nibqgħux ninħbew wara miżuri li jsiru nofs kedda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-partit immexxi minnu irid li Malta terġa' ssir pajjiż meqjus minn kulħadd bħala wieħed kredibbli fejn il-Gvern tal-ġurnata ma jibqax jaħtaf l-istituzzjonijiet. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Xwiereb qal li l-governanza tajba għandha tkun priorità għal kull min għandu għal qalbu l-ġid tal-pajjiż. U għalhekk kompla li l-Kamra qed titkellem mal-Gvern, l-Oppożizzjoni u partijiet interessati oħrajn la darba temmen fis-sem ta' kulħadd. David Xwiereb qal li l-Kamra mhijiex sorpriża b'dak li ħareġ fl-isħariġ li juri kemm pajjiżna u ta' attrazzjoni għalkemm esprima tama li naqilbu lura s-sitwazzjoni malajr kemm jista' jkun. Tenna li bħala pajjiż iridu nuru li lesti nieħdu passi kontra l-kriminali. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien akkumpanjat mid-deputati Claudio Grech, Clyde Puli u Claudette Buttigieg li kollha jiffurmaw parti mit-tim ta' azzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-ġlieda kontra l-pandemija tal-coronavirus.